Quddiem ġimgħa rekord ta' każi ġodda ta' Covid-19 f'pajjiżna, il-Partit Laburista baqa' għaddej business as usual. Flukanda fil-Mellieħa l-Labor laqqa lin-nies għall-attività politika tal-ħadd filgħodu, indirizzata fost l-oħrajn mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela. B'hekk kontrarju għal pass kawt li mexa bih il-Partit Nazzjonalista, b'rispett lejn is-sitwazzjoni preżenti tal-pandemija, il-Labor xorta baqa' għaddej b'mod normali, propju business as usual. F'ġimgħa li fija rajna jumejn li fihom inkiser ir-rekord ta' każi ġodda ta' coronavirus u meta l-każi attivi reġgħu qabżu l-2000. Sitwazzjoni ta' business as usual. Morru lura għal normalità. Iżda fl-ambitu ta' dan ix-xenarju sensittiv il-ħadd filgħodu, il-Prim Ministru baqa' jippritka in-normalità. Iżda filwaqt li l-Prim Ministru qed jgħid li pajjiżna se jmur lura n-normalità sa Mejju fejn jaħsibha mod ieħor. Sa Mejju business as usual. Bissa s-sajf li ġej ikonna l-ħajja tagħna li reġgħet qabdet ir-ritmu. Chris Fern għatta ħin twil jitkellem dwar it-tempesti li pajjiżna qed jaffaċċja kaġun tal-pandemija. Mhux baħar b'nazzi kellna, mhux xemx tiżrex kellna maltemp, kellna tempesta, kellna urugan. Bil-maskra mill-busa l-ħin kollu, Fern stqar li Malta affaċċjat urugan li ġie fuq kulħadd. Kompla li wasal iż-żmien li nibżgħu għaż-żgħir għax il-mewt għoli. Fern tkellem ukoll dwar il-vouchers u qal li la jasal iż-żmien dawn se jkunu qed jitqasmu. Ħorġu lesti bil-muscles preparati. Minnaħa l-oħra, il-mexxej Laburista ma tax każ l-istħarriġ ippubblikat mill-Gazzetta Malta Today li wera tnaqqis qawwi fl-appoġġ lil Abela. Firja ċara li n-nies mhux komdi bit-tmexxija tiegħu u żieda fl-appoġġ lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Fl-istess waqt, u tilef okkażjoni oħra biex ineħħi minn fuq id-dellijiet qal marbuta mas-sitwazzjoni tiegħu tat-taxxa. Fil-fatt, Robert Abela għadu sal-lum ma ppubblikax la returns tat-taxxa u lanqas ir-returns tal-VAT.